Kulħadd huwa ddisgustat bis-sitwazzjoni li żviluppat u b'dak li nafu sissa dwar ix-xiri ta' żejt f'pajjiżna tul l-aħħar snin. Waqt intervista fuq One il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li waqt il-kampanja elettorali il-poplu kien jiskopri xi ħaġa ġdida kuljum iżda kien jaħseb li dan l-iskandlu kien limitat għal żmien ilu. Madankollu l-Awditur Ġenerali wera li n-nuqqasijiet serji seħħew ukoll aktar riċenti u kien għalhekk li l-Ministru għall-Enerġija Konrad Mizzi ressaq il-każ quddiem il-Kummissarju tal-Pulizija. Nistenna li jekk ikun hemm provi il-persuni li jafġu jinġabu għall-ġustizzja. F'dal pajjiż ma jistax ikun nilbqgħu f'sitwazzjoni fejn ikun hemm min jaffeċ bi flus il-poplu, forsi b'inkompetenza, forsi b'korruzzjoni. Isu qatt ma ġara xejn. Il-Prim Ministru qal li t-tentattiv ta' spjegazzjoni mill-Partit Nazzjonalista dwar ix-xiri taż-żejt kien fjakk immens. Simon Busuttil u l-Viċi Kap tiegħu Beppe Fenekadami qalu biss li Ostingat issa m'għadux fil-politika u għalhekk ma jistgħux jobbligawh li jitkellem. Joseph Muscat fakkar kif fis-6 snin li ilu mexxej tal-Partit Laburista intalab jerfa' r-responsabbiltà l-affarijiet li ġraw fit-tmeninijiet u anke fis-snin ta' qabel. Joseph Muscat konna ngħidulu li jrid jirrispondi tal-affarijiet li saru fl-80s. U Joseph Muscat refa' responsabilità tal-affarijiet li saru fl-80s. Kemm tat-tajjeb kif ukoll tal-ħażin li sar u tkellem ċarissimu dwar dan kollu mingħajr ma ddejjaq xejn. Imma issa Simon Busuttil qed jippretendi li ma jerfax ir-responsabbiltà nuqqasijiet serji li seħħew taħt l-eks Ministru Ostingat li miegħu 5 xhur ilu ħadem spalla ma' spalla fuq il-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista. 5 xhur ilu Dr. Busuttil u Dr. Ostingat kienu fl-istess kamra jorganizzaw il-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista. U jgħidin dak issa ċittadin privat. Ma għadux fil-politika. U għandu dritt ma jitkellimx. Jekk għandu dritt ma jitkellimx, għal titkellem int, ħabib. X'qed tistenna jiġifieri? Li jiftaħ ħalqu jgħidilna xi ħaġa x'jaħseb dwar dan is-suġġett ta' s'issa ħlif silenzju assordanti li jtarrax, silenzju li jtarrax, ma smajniex mingħand Dr. Busuttil li laqqas irid jitkellem dwar dan is-suġġett, jibża jitkellem forsi dwar dan is-suġġett. Bl-istess mod l-eks Ministru Tonio Fenekku sħabu l-oħra kienu nġabru jiddefendu l-aġir ta' Ostingat meta fil-Parlament kien hemm mozzjonijiet ta' sfiduċja fil-konfront tiegħu. Għalhekk Tonio Fenekku huwa fost dawk li jridu jerfgħu il-wirt politiku ta' Ostingat. Il-Prim Ministru rimarka kif mingħajr ma stenna r-rapport tal-Awditur Ġenerali waħda mill-ewwel miżuri tal-Gvern il-ġdid kienet li jsaħħaħ il-qasam tax-xiri taż-żejt billi daħħal persuni esperti u osservaturi internazzjonali fosthom l-eks Ministru Nazzjonalista il-Perit Michael Falzon. Issa li kieku dan il-Gvern irid jagħmel xi ħaġa ħażina. Ħajpoġġi xi ħadd eks Ministru Nazzjonalista għassa u li għadu sal-lum kritiku tal-Gvern li mmexxi minni m'għandix problema, anzi nirrispetta ħafna lill-Perit Michael Falzon għax jgħidha kif jħossha mingħajr ma jħoss l-ebda obbligu leħħat. Imma il-Perit Michael Falzon ikun f'dan il-kumitat iħares, jara, jissorvelja li jekk hemm xi ħaġa li ma ddoqlux ħajsaffar is-suffara. Joseph Muscat hemm jgħid li l-pjan tal-Gvern għall-Enerġija jinsab 100% on track. F'Marzu li ġej se jorħsu l-kontijiet għall-familji u s-sena ta' wara jorħsu l-kontijiet għan-negozji. Dan minkejja li hemm oppożizzjoni li biskuża oħra qed tagħmel l-isforzi kollha tagħha biex tipprova tfixkel dan il-proġett. U allura l-familji għandhom ikunu jafu li fil-waqt li għandhom gvern 100% iffukat fuq li minn hawn u ftit xhur oħra ikunu jistgħu igawdu mir-roħs fil-kontijiet tad-dawl u tal-ilma, għandhom oppożizzjoni li ma' kull ċans qed tipprova tagħti gambetta lill-Gvern qed tipprova ċaħħadhom lin-nies milli jkollhom kontijiet irħas.